Naf illi għandi bżonn ninbidel, imma ma ninbidilx. Naf li pereżempju ħanaqbad ma' suġġetti għaj qed narani qed neħxien ħanuża l-kelma eżatt, imma ma nagħmel xejn fuq jew iktar inkompli niekol, x'inhi l-problema? U jistgħu jkunu diversi. Però llum ħanifukaw fuq angolu illi huwa essenzjalissimu. Mela il-bniedem minn dejjem Stef kien illi jekk hawnhekk pereżempju ħanivvinta fuq da sufan. Għandi x'niekol u għandi x'nixrob, tajjeb, daqqa tinsemmu fi żmien ġifieri l-antenati ta' Minn dejjem. Sew. Minn dejjem nibdew mill-bidu tal-bniedem. Eżatt. Jekk hawnhekk naf li għandi x'niekol u x'nixrob, mhux ħanieħu r-riskju illi mmur x'imkien fejn forsi nibża illi jew li kell jew ix-xorb nieqes, avolja jista' jkun illi l-post li ħammur ħajkun ħafna aħjar. U tgħidli x'għandha The fear of the unknown. The fear of the unknown. U dik għadna nagħmluha sal-lum il-ġurnata. Però illum kważi kważi titħaq illi ċertu ħsibietek jgħaddulna, imma jekk jiena rrid nifhem li l-nifsi, tajjeb l-ewwel qabel kollox, meta pereżempju aħna ħanitalmu l-kompjuter, irrid nifhem dal-kompjuter x'jagħmel, inkun nixtiequ illi jiktib li dokumenti, illi niprintja, imma l-ewwel rid nifhem lilu, kif tuża lilu biex jiena nkun nista' nasal għar-riżultat. Mela li dak li kun ngħidlu isma', ifhem il-fatt illi di natura aħna we are wired, ħanuża kelma bl-Ingliż, b'tali mod illi l-unknown anka jekk nafu jew imqar naħsbu li ħajkun aħjar huwa skomdu. Ma nafx eżatt, mela kif jiena naf. Tidħol il-biża. Eżatt. Kif jiena naf, kif se nkun ma nafx kif inkun. Però dak huwa proċess tal-antenati ta' żmien żemżem. Illi dak kien metodu ta' kif huma jibqgħu ħajjin. Protection. Għax isma' jekk hawnhekk għandi l-ilma imqar, forsi m'għandi xi kelma għall-inqas għandi l-ilma. Mela ħanibqgħu għax ma nafx jekk immur hemm jekk insibx imqar l-ilma. Issa jekk tmur hemm jista' jkun kif qed ngħidu l-insib l-ilma, l-ikel, il-fjuri, is-siġar, ġenna tal-art. Imma la jiena ma tlaqx minn hawn, diffiċli jew qatt se nkun naf x'hemm. Mela hemm ċertu nies li jibqgħu imwaħħlin fejn qegħdin illum. Għajli sorry. Jiġifieri dik il-famuża leap of faith. Ma nagħmluhiex, però taf x'qed naħseb u naf li ħataqbel miegħi. Meta xi ħadd ikun irid jagħmel id-dieta, mhijiex sempliċiment xi ħaġa li rridu niddeċiedu li nagħmlu fiżikament. Il-bidla trid tkun holistika għaliex ejja ngħiduha kif inhi, trid tkun mentalment b'saħħtek biex tagħmel id-dieta. Ekku, u biex nagħmlu aktar faċli, ħankompli naqra mal qed tgħid inti, mela aħna rridu nifhmu illi mhijiex dieta, fil-fatt l-ewwel 33 ta' diet huma DIE, daj, ħammut mela bil-ġuħ. Però fil-verità. Kemm tajba. Fil-verità aħna rridu nagħmlu replacement. Tgħidli easier said than done, kemm inti bravu, jien hemm dor nikol iċ-chicken nuggets u l-burgers, ħatajdli li eżempju ħanivvinta kif hawn min jgħidli iċ-chicken u l-ħaxix huwa tajjeb daqsu bħala toqma, ngħidlek nifhem illi l-affarijiet proċessati jagħmluhom affarijiet biex inti ttehom ħafna qed milli huma. Però nafu li jekk aħna għandna problema, dik it-triq naqbduha. Naqbdu waħda minn floka. Jiġifieri jekk jiena naf li nieżel ġo ħofra qed inżid il-problemi, jew ħanibqa' ngħid imma jiena hekk naf kif jien ma nafx jekk nagħmel pereżempju xi bidliet f'ħajti xi ħadd jiġri, allura jibqgħu maħli ma fejn qegħdin lhom. Però wasal iż-żmien għal dawk in-nies illi jafu li hemm bżonn jagħmlu xi ħaġa illi nindunaw. Illi aħna maħniex fi żmien żemżem. Jiena jekk ħanamel bidliet f'ħajti naf illi xorta x'niekol ħansib, x'nixrob ħansib. Tal-familja jekk iħobbuni jekk inħobbu ħansibhom madwari, mela ejja nifhmu illi huwa naturali illi hemm dak il-fear of the unknown għax ilu ġej minn żmien żemżem, però m'għadniex fi żmien żemżem. U lil kulħadd dak li ħanappellalu llum Sef. Kwalunkwe bidla, anka jekk hija pasta ġgant il qudiem hija unknown għall-bniedem. Anka jekk naħseb jew naf li ħanamel il-progress, fear of the unknown hija xi ħaġa li ilha ġejja minn żmien żemżem.